Lulu kien persona speċjali għal ħafna nies, mhux biss għall-Furjaniżi ma anke għal-segwaċ kollha tal-futbol Malti, speċjalment għall-klient tat-tim nazzjonali għaliex dejjem nisset bis-sima, dejjem kien pożittiv, dejjem għamlilna kuraġġ anke f'mument diffiċli meta r-riżultati ma kienux ġejjin favorevoli. Kien persona speċjali li taqgħod tajba u naħseb il-funeral tal-lum daw l-eluf ta' nies li attendew kemm ġewwa l-Knisja kemm barra huma xhieda kemm il-Lulu kien persuna speċjali u kemm miss ta' l-eluf ta' bosta nies li kien jafu jalla jiswih l-islim u jkompli ħarista minn ħafna. Klejt, min kien il-Lullu għalik? Il-Lullu ma naħseb mhux għalija biss il-Lullu ħafna nies kien persuna ta' mħabba. Il-Lullu dejjem ra kif jara n-nies ta' madwaru, speċjalment fil-kamp ta' futbol li jara kulħadd happy. Qatt ma tismgħu jgħid kontra xi plejer jew xi ħadd huwa dispjaċir kbir għalina u naħseb li n-nuqqas tal-Lullu ħajħas mhux fl-MFA biss u fil-Furjana ma naħseb għandu x'jaqsam mal-futbol. Id-daħqa tal-Lullu ħarib is-seħħa kulħadd. Dispjaċini għal-new tiegħu, kien tifel sew. Nafu ġifieri meta konna fil-nazzjonal, għalkemm ma kienx miegħi fil-tim meta kont nilgħab jiena, però naħseb kien maħbub minn kulħadd. Naħseb illum juri li r-rispett li kellu għand in-nies. Fil-fatt jagħtaw barra qasaj minn ġewwa. Dispjaċini ħafna u nagħti kondoljanzi lill-familja. Donet kien ħabib. Bajt minn kien nidem li vera jaf jaħdibni jisew minn paroli jizzer rasu u jgħamma dak li għandu bżonn jagħmel. Kien nidem li jitkellmu fuq kollox u anke kien nidem ukoll jaf jisma' apparti minn hekk imma nidem li jafda l-bit tiegħu u l-familja tiegħu. Naħseb illum huwa eżempju ċar kien laqgħat nies matul ħajtu l-avveniment ta' sekk qasira u dak huwa unur kbir għalih vera jxar. Lullu illi nafu meta niftakar kont mal-Youth tan-Nazzjonal u kien għalih fil jġibu miegħu Giuseppe Tripolin, Lullu Tampari sena bis-sisar minni, kien iġibu miegħu beda jrawmu bħala kit manager. Minn dakinhar baqa' mal-Youth ma niftakruhom kit manager mal-Furjana mbagħad eventwalment ħapost Giuseppe man-Nazzjonal. Bniedem vera dejjem ferrieħi, ħbib ma' kulħadd kien jaf li huwa Furjaniż kbir imma xorta anke plejers u uffiċjali ta' klabb oħra kollha kien ikollu. Lullu kien saħat ħabib ta' kulħadd, kien raġel vera ġenwin u naħseb huwa is-sitwazzjoni ta' Lullu huwa lezzjoni għal kulħadd ta' kif wieħed irid jgħix ħajru. Basikament il-Lullu kien ħabib tiegħi, jiena kelli relazzjoni kalċistika tajba ħafna miegħu, konna nitkellmu ħafna fuq telefon. Dal-aħħar ngħidlek il-verità u fuq hekk l-iktar illi jiena żappuntat din it-telfa. Dawn l-aħħar sentejn u nofs wara l-aċċident tiegħi kien ikellimni ħafna, kien jitini ħafna kuraġġ, is-soltu kelma tiegħu kuraġġ, kien jiktibli ħafna, kien iċempilli, konna niltaqgħu nitkellmu fuq dal-imbierek accident u kelli xorti li qabel ma miet ftit ġimgħat ilu risponda telefonata tiegħi, ħadd pjaċir ħafna u tkellimna purtroppo din hija persuna li ħanibqa' nżomm bħal ma xtixet illum il-preżenza ta' dawn in-nies kollha ħanibqgħu nżommu f'ħajjitna.